Il-kummenti tal-Kunsillier Justin Schembri dwar l-eks ministru Taljan Matteo Salvini kixfu l-ġlieda li hemm fil-Partit Nazzjonalista Fid-Distrett ta' Birkirkara. Imkejjen tal-gazzetta kulħadd fil-Partit Nazzjonalista qalu li l-konflitt li nqala huwa xhieda ta' ġlied enormi li għaddej bħalissa fit-8 distrett fejn il-fazzjoni tal-kap Adrian Delia diġà qed taħdem biex tħalli l-art lil Beppe Fenech Adami fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Anke jekk l-elezzjoni ġenerali baqa' snin, il-konflitt fid-Distrett huwa wieħed b'saħħtu u saħansitra beda qabel l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'Mejju li għadda. Adrian Delia kien diġà ddikjara pubblikament li rid jirbaħ lura Birkirkara. Dan f'moħħhom l-istrateġisti tal-Pjetà ħadmu kemm felħu biex jekk ikun hemm sindku nazzjonalista ma jerġax ikun Beppe Fenech Adami, illum impjegat ta' tejfit Kaza li xejn ma jinġib ma' Delia. Il-Partit Nazzjonalista ma rebaħx il-maġġoranza f'Birkirkara, iżda lan li Schembri jgħaddi lil ta' Fenech Adami ntlaħaq. Fil-fatt, Justin Schembri ġab 1000 vot iktar minn Beppe Fenech Adami, iben ex-kap tal-Partit Nazzjonalista Fenech Adami. Issa Beppe Fenech Adami kien fost tal-ewwel li kiteb Not in my name, meta Justin Schembri kiteb fuq Facebook b'simpatija ma' pożizzjonijiet li ħadak li kien il-Ministru għall-Intern Taljan Matteo Salvini. Sorsi mill-istamperija qalu li Beppe Fenech Adami qatt ma kien xi wieħed li jitkellem sikwit dwar l-immigrazzjoni u m'hemmx dubju li ra din bħala okkażjoni biex jattakka lil Schembri. Iżda hu Beppe Fenech Adami, Beppe Fenech Adami jaf li Adrian Delia x'aktarx joħroġlu fuq id-Distrett minħabba rabta li għandu ma' Birkirkara. U biex Schembri jingħata s-saħħa u l-appoġġ, il-post ta' Fenech Adami bħala deputat jista' ma jkunx ċert daqskemm kien fi drabi oħra. Justin Schembri kien il-bniedem li fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista tkellem favur Delia qabel ittieħed il-vot ta' fiduċja biex m'hemmx messaġġ iktar b'saħħtu minn hekk li jekk trid lil min ma jfixkelx il-kap trid tivvota lil Schembri. L-imkejjen tal-gazzetta kulħadd sostnew li Fenech Adami mhux biss ma jridx jitlef postu kif ġralu hu, iżda jrid iżomm l-istess appoġġ li kellu meta kien viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan anke għax l-aspirazzjonijiet politiċi ta' Fenech Adami għadhom hemm u jmorru lilin milli sempliċi jkun deputat. Iżda ta' Delia huma determinati li mhux se jħalluh jagħmilha. Għax Fenech Adami huwa wieħed minn tal-klikka tan-nies meqjusa bħala li ħadmu kontra l-kap, fosthom nies bħal Jason Azzopardi u Simon Busuttil. Filwaqt li nies bħal Teris Komodini Kakija jikkonsidraw jirtiraw minn kollox jekk kemm il-darba jibqa' jmexxi Delia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.